Qatt kellek kurzita kif kienu jaħdmu l-ewwel swali taċ-ċinema fil-Gżira Maltija? Swali li jmorru lura għaż-żmien il-ħamsinijiet u s-sittinijiet? Issa se tkun tista' żżur waħda mill-ewwel projection rooms ta' dawn is-swali f'Malta, hekk kif it-Teatru Pandora għall-ewwel darba wara 35 sena magħluqa se jkun qed jiftaħha għall-pubbliku. Projection room li nżammet fl-istat oriġinali tagħha mingħajr ma ntmess u ċċaqlaq l-apparat li kien jintuża fl-antik, għajr għal xi tindif. One News żar din il-kamra fit-Teatru Pandora fejn tkellem ma' Joseph Aġus, membru fis-Sottokumitat Kultura għaqda Banda Zejtun. Wara 35 sena iddeċidejna li dil-projection room nerġgħu niftħuha kif ingħalqet 35 sena ilu sibni aħna u hekk ħanħallu għan-nies li ħajġu jaraw. Aġus semma uħud mill-affarijiet li sabu meta fetħu din il-kamra wara ħafna żmien, fejn fost oħrajn sabu lista bl-aħħar films li ġew mogħrija fil-Pandora bl-aħħar film ikun The Great Battle lura fl-1983. Dokumenti mal-KRS per eżempju, biċċitta tertuqa mill-films differenti u ħafna affarijiet oħra. Saħansitra anke diski li kienu jindaqqu fl-intervall ta' film sibnihom u għadhom hawnhekk ukoll. Madankollu, l-iktar li jolqtu lajn huma żewġ projectors antiki li kienu juru dawn il-films u li skont Aġus għal dak iż-żmien kienu jqumu flus kbar u lillum hija rarità issib iktar bħalhom. Kienet taħdem sistema ta' faham, allura inti għandek kurrent għaddej li qed jaqbad il-faham, id-dawl qed joħroġ mill-faham qed jipproġetta l-istampa fuq wara tal-liżar. Din il-projection room se tkun qed tinfetaħ għall-pubbliku f'Żejt iż-Żejtun, festival kulturali mimli b'attivitajiet u wirjiet differenti għall-pubbliku. Ikun hawn bosta wirjiet, artiġjanat, pitturi, fotografija, ħajkun qegħdin mqasmin ġal-gażin tal-Aqda Banda Zejtun, u ovvjament apparti l-attivitajiet kollha li ħajkun hawn f'Żejt iż-Żejtun madwar iż-Żejtun kollu. Żejt iż-Żejtun se jkun qed isir bejn id-29 u 30 ta' Settembru.